Fil-5 jum tal-ġuri ħareġ kif l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u l-allegat kmandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech, kienu qrib ta' xulxin. Fil-fatt fil-5 jum tal-ġuri mix-xhieda li kompla jagħti l-assistent kummissarju Keith Arnaud wara ċed bejn Joseph Muscat u Jorgen Fenech li saret fis-26 u 27 ta' Jannar tal-2019. Il-ġurija semgħu kif Jorgen Fenech nhar is-26 ta' Jannar tal-2019 kien bagħat il-Muscat fuq WhatsApp u qallu nara kada prim b'Joseph Muscat jirrispondi OK x'issija u nofs. Dan kollu b'referenza għal parti li sar fil-Palazz tal-Girgenti għall-eluq snin il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat, fejn Fenech kien taħt 3 tiflix kien imbit ta' Petrus li jiswew eluf ta' euro bħala rigal. Fix-xhieda ħarġet kif nhar is-27 ta' Jannar tal-2019 kien propju Joseph Muscat li bagħat il-Jorgen Fenech biex jistaqsih jekk kienx ħa pjaċir Fenech jiddikjara illi iva. Madanakollu Fenech allega illi f'dan il-parti Muscat talbu għal konverzazzjoni privata u li fija l-eks Prim Ministru staqsih jekk jafdax il-Melvin Togma. Fenech jgħid illi le għaliex kien jaf illi jirrekordja il-konverzazzjonijiet ta' bejniethom. Kien hawn li Muscat allegatament serraħ moħħ Fenech billi qallu illi se jkun qed jiġi arrestat Togma. Dawn l-allegazzjonijiet kienu miċħuda minn Joseph Muscat iżda konferma li saret konverzazzjoni ma' Fenech fuq WhatsApp lejliet il-parti. Intant rapporti fil-medja li ġew ippubblikati lura fl-2019 juru kif Muscat kien jaf illi Jorgen Fenech kienet jiġi investigat brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia sa minn tal-inqas Mejju tal-2018 u ftit inqas minn sena qabel. Dan għaliex kien propju illi firma warrant li tat permess lis servizzi sigreti ta' Malta sabiex jittepjaw il-mobile ta' Jorgen Fenech. Madanakollu fix-xhieda li ngħatat minn Arnaud kien ikkonfermati li Jorgen Fenech kellu kuntatt dirett ma' Keith Schembri li kien iċ-Chief of Staff ta' Joseph Muscat b'mod frekwenti. Tant illi kien anke qed ikellmu permezz ta' signal chats fil-lejl ta' bejn it-19 u l-20 ta' Novembru tal-2019 u il-lejl ta' qabel ma prova jaħrab minn pajjiżna fejn ġie arrestat fuq id-dajsa tiegħu f'Porto Maso.